Għaddej il-bini mill-ġdid ta' Triq L-Għeriexem fir-Rabat, hekk kif issa l-Aġenzija tal-Gvern Infrastruttura Malta qed lest il-pedamenti. Il-proġett huwa bbażat fuq żewġ ringieli ta' pilastri tal-konkos u l-azzar li jinżlu sa 5 sulari taħt l-art. Il-perit tal-proġett Corinne Dimech spjegat ma' One News kif fl-ewwel fażi ta' dan il-proġett sar il-pedament ġdid u l-qoħ ġdid sabiex iżomm it-triq. Da x-xogħol li qed taraw bħalissa qed jinvolvi sistemi ta' infrastruttura ġdida li ħajkunaw fil-post. Nista' nsemmilek li ħajkunaw katusi ġodda lil qoħ tal-ilma tax-xita, katusi tad-dranaġġ kif ukoll channels għall infrastruttura tal-elettriku. Waqt żjara fuq l-għan tax-xogħol, il-Ministru l-Infrastruttura jinborġ qal kif dan il-proġett kien ilu fuq il-pjanti u kien dan il-Gvern li ħa azzjoni. Kulħadd jaf li hawnhekk għandek it-tafal, triq illi ilha iċċedi, il-dranaġġ illi kien spiċċut u allura kien qed jispiċċa ġu nofs il-wiet. U allura iktar milli proġett ta' tisbieħ, finalment ħajkun proġett ta' tisbieħ, imma hija iktar infrastruttura sikura għan-nies illi jqogħdu fuq dan il-wiet, sikura għan-nies illi jsuqu jew jimxu f'dawn l-akwati. L-investiment f'din it-triq huwa ta' madwar 4 miljun euro u mistennija tkun lesta sas-sena d-dieħla.